4 deputati nazzjonalisti biss iddikjaraw direttament li l-kap nazzjonalista Adrian Delija għandu jibqa'. Mistoqsija mill-Gazzetta Illum kienu biss id-deputati Frederick Azzopardi, Clyde Puli, Mario Gallia u Ivan Bartolo li b'mod jew ieħor sostnew li Delija għandu jibqa' jmexxi. Dan fid-dawl tal-petizzjoni li waslet biex għall-ewwel darba se jitlaqqa Kunsill Ġenerali li se jiddiskuti vot ta' sfiduċja fit-tmexxija ta' Delija. Dan wara t-telfit elettorali bla preċedent f'Mejju li għadda li waslet biex sezzjonijiet tal-partit fosthom l-MZPN u l-APAN li jiddikjaraw sfiduċja f'Delija. Id-deputati Simon Busuttil, Teris Komodini Kakija, Marija Degwara, Beppe Fenekadami, Claudio Grek, Carme Fsud Bonnici, Marte Sportelli, Robert Arrigo, Edwin Vassallo, Kevin Kutajjar u Claudette Buttigieg ma rrispondewx il-mistoqsijiet li għamlet lilhom il-Gazzetta. Fil-waqt li d-deputati nazzjonalisti l-oħrajn evitaw milli jagħtu tweġiba diretta. Il-Viċi Kap David Aġus, Robert Kutajjar u Tony Bezzina qalu li jikkummentaw biss internament. Stephen Spiteri, Carl Guder u Chris Said sostnew li din il-kwistjoni għandha tiġi diskussa fil-Kunsill Ġenerali. Jason Azzopardi li ħareġ jattakka l-kap direttament u għalli dan qed iħalli nies jiktbu messaġġi ta' mibeda kontra deputati nazzjonalisti għalli huwa jitkellem fil-grupp parlamentari filwaqt li Carola Aquilina u Mario De Marco qalu li Delija għandu jmur għal vot ta' fiduċja. Kristi De Bono, il-President tal-Kunsill Ġenerali, qalet li mhix se tikkummenta madankollu fakret li Delija telab b'mod demokratiku mit-tesserati. Bid-deputat Ryan Kallus wara ġimgħat jikkritika lil Delija qal li jeħtieġ li l-Partit Nazzjonalista jinbidel b'mod radikali iżda sostna li ma jarax it-tneħħija ta' Delija bħala soluzzjoni. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.